F'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħaxija l-Prim Ministru Roberta Bela tkellem dwar l-aħħar żviluppi brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dr. Bela qal li Malta hija pajjiż fejn fih ta' bilħaq tirrenja s-sardna ta' dritt, qal li pajjiż nagħmel pass ieħor il quddiem lejn l-għeluq ta' din il-ferita fl-istorja ta' pajjiżna. Il-Gvern jibqa' kommess li jagħti l-appoġġ kollu tiegħu lill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna fil-ħidma tagħhom favur is-sewwa. Malta hija pajjiż fejn ta' bilħaq tirrenja s-saltna ta' dritt. Spjega kif il-fatt li persuna li tresqet il-qorti ammettiet il-ħtija u weħlet pina ta' priġunerija ifisser li l-istituzzjonijiet jaħdmu u rridu nagħmlu dam ġustizzja mal-familja ta' Caruana Galizia u Malta. Għal il-Kabinett irrakkomanda li tingħata l-maħfra presidenzjali lil Vince Muscat fuq il-qtil tal-avukat Karmer Kirkhope 6 snin ilu. Dan kollu wassal ukoll għall-arrest ta' persuni brabta ma' żewġ omiċidji. Min-naħa tiegħu, il-President tar-Repubblika illum approva li tingħata l-proklama lis-Sur Vincent Muscat taħt numru ta' kondizzjonijiet. Ninsab infurmat ukoll mill-Kummissarju tal-Pulizija li fl-aħħar sigħat ġew arrestati numru ta' persuni brabta ma' dan l-omiċidju. Jirriżulta li dan wassal ukoll biex il-Pulizija intensifikat l-investigazzjonijiet tagħha brabta mal-omiċidju tas-Sinjura Daphne Caruana Galizia. Il-Prim Ministru saħaq li għandu fiduċja fil-Kummissarju tal-Pulizija biex imexxi l-investigazzjonijiet u fl-Avukat Ġenerali għal il-Gvern huwa kommess li jibqa' jagħti appoġġ lill-investigazzjonijiet. Intant mistoqsim il-ġurnalisti, il-Prim Ministru qal li sa issa ma jirriżultax li hemm persuni li huma jew kienu fil-politika li kienu involuti fil-qtil ta' Caruana Galizia. Saħaq ukoll li dwar każijiet oħra investigazzjonijiet oħrajn u li sa issa ma jurix li kien hemm persuni marbuta mal-politika li huma involuti. Iżda rendikont dettaljat ta' investigazzjonijiet oħra jagħtihom il-Kummissarju tal-Pulizija jew l-Avukat Ġenerali.